Inselmilkom, illum it-tnejn 14 ta' frar, il-Knisja tfakkar lil San Ċirillu u San Metodju, żewġ patruni tal-Ewropa. Nilqakom għal din il-quddiesa talba tar-Rużarju immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Nagħmlu llum il-festa ta' San Ċirillu u San Metodju. Dawn kienu aħwa li marru jevanġelizzaw il-Moravja u ħejjew kotba liturġiċi bil-lingwa slava anki b'alfabett magħruf bħala ċirilliku, proprju għax għamlu alfabett huma stess, speċjalment San Ċirillu. Mbagħad marru iktar tard Ruma, San Ċirillu miet proprju bħallum, 14 ta' frar fis-sena 869. Filwaqt li mbagħad San Metodju sar isqof u mar ikompli bl-evanġelizzazzjoni. Dawna iż-żewġ qaddisin aħwa ġew dikjarati mill-Papa Giovanni Paolo II ko-patruni tal-Ewropa flimkien ma' qaddisin oħra li huma patruni tal-Ewropa fl-1980. Tolbu llum speċjalment lil dawn iż-żewġ qaddisin San Ċirillu u San Metodju biex ikomplu jkunu ta' ispirazzjoni u ta' għajnuna għal dawk kollha li jevanġelizzaw speċjalment ukoll il-ġnus Slavi, speċjalment l-Ewropa. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flori ta' smawiet u paċi flant lill-bnedmin ta' rieda tajba. Infaħruk, inberkuk, nadorawk, naduk ġieħ, irrodulek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla, Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf tal-la bil-Missier. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi dnubiet tad-dinja ilqa it-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, inti dawwalt il-ġnus Slavi bil-ħidma qaddisa tal-aħwa San Ċirillu u San Metodju. Dawwal qlubna bit-tagħlim tiegħek u għamel li l-kol inkunu poplu wieħed maqud fl-istqarrija tal-fidi vera. Bibni Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan, flimkien ma l-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien Pawlu u Barnaba qalu lil-Lud: hekk kien jenħtieġ li l-kelma ta' Alla titħabbar lilkom l-ewwel billi intom qegħdin twarbuha u jidhrilkom li ma tistħoqilkomx il-ħajja ta' dejjem, aħna se nduru għal fuq il-pagani. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek biex tkun dawl il-ġnus, biex twassal is-salvazzjoni sa tru fl-art. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek biex tkun dawl il-ġnus, biex twassal is-salvazzjoni sa tru fl-art. Għax hekk ordnalna l-mulej, jien għamiltek biex tkun dawl il-ġnus, biex twassal is-salvazzjoni sa tru fl-art.
Il-pagani meta semgħu dan bdew jifirħu u jfaħru l-kelma tal-mulej. U dawk kollha li kienu magħżulin għal ħajja ta' dejjem emmnu. Hekk il-kelma tal-mulej kienet tinxteret mal-art kollha. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajli l-Alla. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Faħru l-mulej ġnus kollha, sebħuh popli kollha. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Għaliex qawwija il-grazzja tiegħu għalina, il-fedeltà tal-mulej tibqa' għal dejjem. Morru fid-dinja kollha xandru l-bxara tajba. Il-mulej konsagrani biex inwassal il-bxara tajba lill-fqajrin, bat ninħabbar il-ħelsien lill-imjasrin. Il-mulej ma'kom. Jak ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien il-mulej qabbad 72 oħra u bagħthom tnejn qablu f'kull belt u post fejn kien seru. U għalilhom il-ħsad u kbir tas-sew imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela sit ħsad biex jibgħat ħaddiema l-ħsad tiegħu. Murru, araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Teħdux magħkom la but, la ħorġa, lanqas qriq u fit-triq issemmu l-ħadd. Fid-dar fejn titlu l-ewwel jgħidu sliem lil din id-dar. U jekk fiha jkun hemm bini sliem, jistrieħ is-sliem tagħkom fuqu. Jekk le, it-tislima tagħkom terġalkom lura għandkom. Ibqgħu għandek il-familja u kulu u jxorbu milli jkollhom huma għax il-ħaddiem ħaqqu ħlasu. Toqgħodux idduru mingħand familja l-oħra. F'kull belt li fiha tmorru jilqawkom, kulu dak li qegħdulkom qudiemkom. Fejqu l-morda tagħha u lin-nies jgħidulhom is-saltna ta' Alla waslitilkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Hemm espressjoni li juża Ġesu illum fl-Evanġelju skont San Luqa li żgur tolqotna. Ħrief qalb lill-pub. Hekk jgħidilhom li 72 dixxiplu li jibgħathom qablu f'kull belt u post fejn inseru u jgħidilhom araw qiegħed nibgħatkom bħal ħrief qalb lill-pub. Ma tantx espressjoni illi għall-ewwel daqqatajn tagħmel kuraġġ. Kemm il għaliex meta tgħid il-pub l-ewwel ma tħossuha biża' u twerwir. U anki ħrief isu f'moħħok xi ħadd kwiet. Imma din hi l-espressjoni li uża Ġesu u kien hemm raġuni għaliex qalilhom hekk id-dixxipli tiegħu. Xi fisser li d-dixxipli huma jew għandhom ikunu ħarief? Tfisser illi inti għandek toqgħod għal kollox, taċċetta kollox, anki toqgħod għal min irid jagħmilha ta' buli miegħek, toqgħod kwietek,
mhux hekk ifisser li tkun bħal ħrief. Imma l-ewwel nett li tfisser meta Ġesu għalilhom kunu ħrief huwa li d-dixxiplu jkollu il-Ġesu bħala r-raj it-tajjeb. U allura ħaruf il għaliex għandu l-Ġesu ir-raj li jmexxih. U jfisser li aħna bħala dixxipli ikonna l-istess spiritu ta' Ġesu għax huwa hu li jmexxina. U li niftakru li fil-ħidma ta' waslu l-bxara tajba bil-qawwa tiegħu, mhux bil-qawwa tagħna jew inkella bl-affarijiet li għandna fil-fatt għalhekk Ġesu jgħidilhom teħdux magħkom dawk l-affarijiet, isserħux fuq dak li jista' jkollkom jew fuq il-kapaċitajiet tagħkom, imma serħu fuq il-qawwa tal-mulej. Dak ifisser ħrief. U lill-Pub, ħrief qalb lill-Pub. Nafu kemm din hija vera. Il għaliex nafu li mhux ma' kull min iltaqgħu jkollu intenzjoni tajba. U għalhekk irridu noqogħdu attenti, verament. Fil-fatt, Ġesu f'mument ieħor jgħidilhom lid-dixxipli biex ikunu għaqlin bħas-sriep u safjin bħal ħamiem. Jiġifieri bil-għaqal, attenti, u attenti wkoll minn min irid jingannak jew inkella jmexxik ħażin, jew inkella anki jitrattak ħażin, attenti. L-importanti li però nkunu kif qal Ġesu ħrief qalb lill-Pub, ma nsirux aħna il-Pub qalb lill-Pub. Għax hekk insiru hekk, jiġifieri nittrattaw l-oħrajn kif jittrattawna kultant mod ħażin, allura hemmhekk Ġesu ma jibqax ir-raj tagħna. Għax inkunu qegħdin inġibu ruħna kontra l-ispirtu tiegħu. U għalhekk Ġesu jgħidilhom illi t-tislima tagħhom id-dixxipli għandu tkun sliem il din id-dar. Il-preżenza tagħna bħala dixxipli ta' Ġesu għandha tkun preżenza li ġġib is-sliem, li ġġib il-paċi fil-qalb, li ġġib l-għaqda. U għalhekk li aħna nkunu dawk li nibnu il-pontijiet, mhux il-ħitan li jifirdu. Hi preżenza ta' sliem. Anki jekk ikun hemm min ma jaċċettax. Hawn Ġesu għamilha ċara li jkun hemm min jaċċetta u jkun hemm min ma jaċċettax il-kelma ta' Alla. Ma dik m'għandix iddaħħalna f'qoxortna jew nkella b'xi mod jew ieħor ittellifna. Aħna nkomplu nwasslu bis-sliem, bil-ferħ, il-kelma ta' Alla, l-aħbar it-tajba. Jew nitolbu l-mulej illum għalilna hawnhekk il-ħsat huwa kbir, il-ħaddiema ftit jitolbu s-sit il-ħsat biex jibgħat ħaddiema l-ħsat tiegħu. Nitolbuh il-mulej ħafna biex jibgħat ħaddiema l-ħsat tiegħu, nitolbuh biex ikunu ħafna dawk li jwieġbu għas-sejħa tiegħu biex jimxu warajh u jxantru l-Evanġelju tiegħu. U nitolbuh biex aħna bħala dixxipli tiegħu narfu naqdu l-missjoni tagħna bl-ispirtu tiegħu lesti nkunu ħrief qalb lill-Pub. Ġesu issa it-talbiet tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kumulej mal-Knisja tiegħek
ejna biex tkompli ix-xanda l-Evanġelju tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju nitolbuk mulej huma li huma patruni tal-Ewropa, nitolbuk ukoll għall pajjiżi kollha fl-Ewropa, speċjalment ukoll għall-ġnus Slavi biex jilqgħu il-kelma tiegħek u fiha jaraw ispirazzjoni sabiħa għall-ħajja tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-mart tagħhom lilhom u l-familjari tagħhom u l-dawk kollha li qegħdin jaqduhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. L-lum ukoll mad-dinja kollha tiġi ċċelebrata l-festa ta' San Valentinu, nitolbu għal dawk li jiċċelebrawha wkoll hawnhekk f'Malta u speċjalment ukoll għal maħbubin kollha nitolbu biex l-imħabba tkun ukoll ispirata minn dak li qalilna Ġesu, m'hemmx imħabba akbar milli tagħti ħajtek għal min tħobb. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk kollha li qegħdin bħalissa għaddejjin fl-eżamijiet jew qegħdin jippreparaw ruħhom għall-eżamijiet biex inti tagħtihom l-għajnuna li jeħtieġu fil-preparazzjoni tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu mulej biex tibgħat aktar ħaddiema fil-ħsad tiegħek u tgħin biex ħafna jkunu dawk li wieġbu b'ġenerożità għas-sejħat tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem biex inti tilqahom fih ħdanek tagħti l-faraġġ il-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Aħna wkoll nħejju ruħna għal żjara ta' Papa Franġisku fostna, nitolbuk mulej biex din iż-żjara tħalli ħafna ġid spiritwali fis-soċjetà Maltija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal li qed nagħmulek illum żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox isma' t-talb tagħna biex is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek fil-festa ta' San Ċirillu u San Metodju ixerret fuqna d-doni ta' ħnina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa xieraq. Sewwa xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajb bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-feħ li knisja tiegħek fil-festa ta' San Ċirillu San Metodju inti tqawwiha bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħha fl-erb bit-talim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġel qaddisin kollha ntenulek linu ta' tifħir
u ngħidu bla għeda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Imbierek min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ngħata biex mir-rajh ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħ għal-kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra ta' tnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmien tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana u quddiemek biex naqduk. U miċċa tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem minn ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxedda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton, għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħinna lina l-koll nitolbuk għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Ċirillu, San Metodju l-Qaddisin kollha, li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom ifaħruk u sebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jew nitolbu t-talba li għallimna Ġesu li rrid nitolbu bħal ulied tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-semek ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru l-menuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi.
Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej ir-ran tal-fidwa ta' dejjem ferħanin fil-festa ta' San Ċirillu San Metodju. Għamel li din it-qarbina mqazza tkun għalina ta' għajnuna issa u għalli ġej bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu segwa online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqifijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-għanaqattu magħna għal dan il-mument ta' talb. Nitolbu llum biex il-mulej inissel fina spirtu ta' mħabba vera kif għallimna u kif urina hu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Alla tagħna sma' talb tagħna ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna dak it-twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa min-nar tal-infern u ġenerewih kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel missieru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sitna Marija li kellha tkun omm Alla.
Missienna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema ikta fl-art. ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna, għalik jisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarissa minnata l-infern, u ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ, meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missienna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina l-lum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija imbirka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen. Slimma lik Marija bi grazzi mimlija il-mulejmija kien birka inti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan ammen.
Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Missienna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkanti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu offrinna dobietna ħarissa minnat tal-infern. U ġenerew kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-reba' misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw il-Ġesu fit-tempju. Missienna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denji amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisan pirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin issa u fis-sija tal-mewtan amen. Simma lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarissa minnant tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta Sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna li kisma talbtana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnat tal-infern u ġenera kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik Sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna it-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan at-turframent il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek u ħanina qopija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni Amen. Sima lik Marija bi grazzi mimlija il-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana Amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, missier eternalla, ħenna lina, Ibn Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddisalla, ħenna lina, Trinita qaddisa alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Malla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, ta' Kristu, itlob għalina, il-Knisja, itlob għalina, tal-ħnina, itlob għalina, tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, muxebba, itlob għalina, it-tama, itlob għalina, l-iżjed safja, itlob għalina, l-iżjed nadifa, itlob għalina, bla teba, itlob għalina, li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, tal-aġeb, itlob għalina, tal-pariri tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera ta' qdussija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka tar-rabta l-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-murda, itlob għalina, kien tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna ta' ninsara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minn l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarju itlob mqaddes, għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, aħfrilna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisa Malla, biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. għatidinna għaddija tiegħek mulli għandna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li Sammiki l-Arkanġu tħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażin walla nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost tajja tas-sema itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Ġusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li lek Alla fdalek il-libnu fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġusepp ikun missiera lina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Għallana l-grazzja għanninu l-koraċ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Addeodata Pisani, itlob għalina, San Cirillo San Metodio, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu lill-Alla għalina.
Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallitinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk ninqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, jekk nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm. Imbirek San Ġusepp Parus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.